see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire. If the stars were made to worship so loud, I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire. If the stars were made to worship so loud, I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire. If the stars were made to worship so loud, I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire. If the stars were made to worship so loud, I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire. If the stars were made to worship so loud, I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire.
I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire. If the stars were made to worship so loud, I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire. If the stars were made to worship so loud, I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire. If the stars were made to worship so loud, I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire. If the stars were made to worship so loud, I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire. If the stars were made to worship so loud, I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire.
can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire. If the stars were made to worship so loud, I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire. If the stars were made to worship so loud, I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire. If the stars were made to worship so loud, I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire. If the stars were made to worship so loud, I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire.
I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire. If the stars were made to worship so loud, I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire. If the stars were made to worship so loud, I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire. If the stars were made to worship so loud, I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire. One, hallelujah. Mela nilqaw l-adjenza kollha tal-YouTube magħna lura. Kulħadd jaqbad il-Bibja fidejh u jgħid warajja din hija l-kelma talla, hija kelma qaddisa, hija kelma eterna. Mula qaddisa l-libni, għatini revelazzjoni tal-kelma qaddisa tiegħek fis-sem Ġesu Kristu. Jiena ħanilqa' l-kelma tiegħek u għadtu għadt iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar fis-sem Ġesu Kristu l-mulej u s-sit tiegħi. Amen. Hallelujah. Poġġu bil-qiegħda. Iftħu l-Bibja fidejkom. Morru fi ktib ta' l-ewwel Samwel 17. Illum ħanitkellem fuq il-qawwa kif timxi fil-qawwa tal-patt. Jekk inti ma rajtx il-messaġġ tal-ġimgħa l-oħra, inħeġġek biex tmur tara l-ewwel parti. Music down bit. L-ewwel Samuel kapitlu 17, istorja ta' David u Galija. Kemm minnkom ġieli smajtu l-istorja ta' David u Galija li dejkom? Galija jew Gulija? Gulija. Goliath. Ħanibda naqra flimkien, ħanagħmel highlight ta' xi ħaġa, però ħanaqralkom biċċa mill-istorja minn vers 16. Għal 40 jum sħiħ fil-għodu u fil-għaxija il-Filistin, ġifieri tgħid għal-Gulija, kien joħroġ wieqaf qudiemhom u Ġessi qal lill-ibnu David: ħu lil ħutek efa minn dan il-qamħ inkaljat u dawn l-10 ħobżiet u ħudhom lil ħutek fil-kamp u dawn l-10 ġbejniet ħudhom lil kmandant tal-eluf
u wara ħutek u miex tajbin u ħuħbaru kif huma. U Sawl u huma u l-Izraelin kollha kienu fil-wiet ta' Ela jiġġieldu mal-Filistini, ġifieri ma' Gulija, mal-ġgant Gulija. Kulħadd jgħid ġgant. Għaw xaħat minnkom għandku ġgant fil-ħajja tagħkom? Għaw xaħat minnkom qed tiffaċċja xi ġgant fil-ħajja tiegħek? Ħannara. Intom li intom ħajjin qed tiffaċċjaw xi ġgant. Try. Ġgant ta' mart, ġgant ta' biża', ġgant ta' teddid, ġgant ta' gideb, ġgant ta' intimidazzjoni, ġgant ta' nuqqas ta' flus, ġgant, ħafna ġganti. Inti għandek ħafna ġganti li qed tiffaċċja fil-ħajja tiegħek. David bakkar fil-ħodu u ħalla l-merħla fidejn l-assis. Abba u tela kif kien għallu ġessi missieru mar u wasal fil-kamp sewa sew meta l-tajja kienu ħirġa imqasma għal-ġlid u blajta tal-gwerra fuq fommhom. U l-Izraelin u l-Filistin tqasmu fil-tajja kontra xulxin u David ħalla l-ħwejjeġ u li kellu fuqu u fideħ li kellu fuqu fidejn l-assis u mar jiġri lejn il-qtajja. Ġifieri mar fidejn fejn kien hemm l-armata sew ta' Iżrael u mar jiffaċċja l-armata tal-għadu. U kif wasal staqsa jekk ħutu kienux tajbin. Kif kienu jitkellem magħhom il-kampjun Gulija, il-Filistin minn Gat. Naħseb jiġi minnkom, intkom l-inkom Gat Malta. Le aħjar li ta' ma jiġi xejn minnkom, ma tantx spiċċa tajja. Ħareġ minn fost il-tajja tal-Filistin jgħid dak il-kliem u semaw David, beda jeddidhom, ġifieri beda jintimidhom. Beda Golija, beda jajjat u jintimida lil-poplu talla. Bħallum il-ġurnata propja. Għandek nies fid-dinja li jipprovaw jajtu, jintimidaw lil-poplu talla. Il-poplu talla suppost kun il-Knisja vera ta' Kristu. Jiġu kontra tiegħek, jajtu u jisimgħu. U ħantikom parir, toqgħodux tisimgħu x'jgħid Golija. Toqgħodux tagħtu widen, toqgħodux hemmhekk tisimgħu x'qed jgħid Gulija. Nisimgħuhom ġralhom il-poplu talla għax għadu jisimgħu l-Golija. David kien għadu kemm ġej u ma kienx kienet jisma' l-Golija. Allura dak li beda jgħid Golija lil David ma fetwaħx għax ma kienx għadu sema x'qal Golija. Dan huwa kunċett importanti. Speċjalment intom li t-evangelizzaw u forsi meta jkollkom nies jgħirukom, jgħidu kontra tagħkom, iżebbilħu bikom, taqgħux tismagħhom, m'għandekx għalfejn. Imma għamel bħalma David. Għatta ħin fil-merħla. Għatta ħin mar-raj il-kbir. Amen? Kif wasal staqsa jekk hux ħutu xajbin, kif kien jitkellem moħħhom il-kampjun Gulija il-Filistin minn Gat ħareġ minn fost il-tajja tal-Filistin jgħid dak il-klim u semaw David. U Izraelin kollha malli raw dak il-bniedem ħarbu minn quddiemu kollhom beżana. Hawn ħafna Kristjani bħalhom daw. Li għaxilhom jisimgħu x'tgħid id-dinja, x'jgħidu n-nies li m'għandhomx l-Alla f'ħajthom, spiċċaw jemnuhom. U wieħed mill-Iżraelin qal rajtuh dan ir-raġel ġej fin-nofs, ġej jisfida lill-Iżrael. Min fejn ġie Iżrael, l-isem ta' Iżrael? Min fejn ġie l-isem ta' Iżrael? Min tajulu lill-Iżrael l-isem? Alla. Il-prinċep ta' Alla. Il-bniedem li joqtlu is-sultan jagħtih bil-ġid, jagħtih lil-bintu u d-dar missieru jaħilsu mill-ħareġ ta' Iżrael. Vida min jirnexxielu joqtol lil Golija, il-premju tar-re kien
li jagħtih il-bintu fi żwieġ u apparti li jkollu ħafna wirt u berkit ma jkollux għalfejn ħallas taxxi u ma jkollux għalfejn ħallas vat għal ħajtu kollha. Amen. Għaw ħafna kristjani li mumiex mżewġin lil-bint ir-re u xorta provaw jevataw l-vat u t-taxxa, ma tistax tagħmilha dik. Amen. Bħala poplu Alla, il-mulej jgħidilna dak li huwa Alla tagħtih il-Alla, dak li huwa ta' Ċesri tagħtih il-Ċesri. Amen. U David kellem lin-nies li kien hemm miegħu għalilhom x'jagħmlulu lir-raġel li joqtol lil dan il-Filistin? Ġifieri ħoġbitu David u qalu x'inhi ġej li x'jagħmel, x'jiġilu min joqtol lil dan il-Filistin. U jneħħi l-għajb minn fuq Iżrael. U minu dan il-Filistin, di għandak bżon tamluwa underline, għamluwa highlight dan il-vers. Minu dan il-Filistin, blaħtin biex jisfida l-tajja tal-ħaj. Minu dan il-Filistin, minu dan il-ġgant li għad jisfida l-tajja l-armata l-eżerċi tal-ħaj. Dan il-Filistin blaħtin, ħtin xie tfisser. Il-ħtin huwa ċirkonċizjoni. Il-ċirkunċizjoni, minu dan il-raġel, minu dan il-bniedem li m'għandux ċirkunċizjoni u qed jisfida lil dawk li għandhom il-ċirkunċizjoni. U xi jfisser ċirkunċizjoni? Mela David kellu revelazzjoni li Alla jrid li l-poplu Alla jirċievi f'dan iż-żmien. Ħanerġa' ngħidha għax nejbis qalu ammen, jiġifieri kumplament ma qabduwix. Alla jrid li l-poplu Alla madwar id-dinja li bħal David ikollhom revelazzjoni, kulħadd jgħid revelazzjoni, li dawn huma l-poplu li huma l-poplu ta' ċirkonċiżjoni u min qed jiġi kontra tagħhom huwa poplu ba' ċirkonċiżjoni. Ifisser Alla jgħid poplu tiegħi ftakar li jentkom għandkom patt miegħi u min qed jiġi magħkom kontra tagħkom daw laqqas nafhom jiena għax m'għandhom l-ebda patt miegħi. U dawk li qed jiġu magħkom mhuma xejn qudiemkom għax intom huma l-poplu tiegħi, intom li ħadoqtlu l-ġgant. Imma bħalma il-poplu ta' Iżrael kien għadda wisq ħin jisma' in-news. Għadda wisq ħin jisma' it-TVM minn net u Super One. Min flok għad jisma' l-kelma Alla, il-profeti li Alla jibat. Biex jifakru li inti l-poplu tal-mulej. U li inti għandek patt Alla. U li inti Alla għajmek f'dan iż-żmien biex taqta' ras il-ġgant. Għax once li smajt għal-ladu, ladu jrid jifrizak biex ma tiċċaqlax, biex jintimidak u jidaħħal il-biża tiegħu fik. Għax jekk beżek ifrizak. U ma tista' tagħmillu xejn, għax inti taħseb li hu ikbar minnek. Għax il-Filistini kollha il-fisik kienu qed jiġu, però kienu qed jagħmlu bl-arja bil-golija. Imma ġara, għandek poplu sħiħ Alla, Malta u poplu Alla. River of Love huwa parti minn dak il-poplu Alla, Malta u poplu Alla. Ma tant ilhom jisimgħu teddid u għaw Malta tħallna f'kultura bħalissa ta' biża. Nies jibżgħu jitkellmu. Ġara l-poplu tal-mulej. Jibżgħu jgħidu l-ħażin huwa ħażin. Jibżgħu jgħidu li dak li huwa perversu diaboliku huwa ġej mill-infernu, minn l-infernu huwa diaboliku u mimlu xjaten. Jibżgħu. Għax xebgħu jisimgħu x'qed jgħid l-għadu. U meta inti ma tistax tisma' żewġ vuċijiet fl-istess ħin, jew tisma' x'qed jgħid l-għadu, jew tisma' x'qed jgħid Alla. Kemm minnkom temnu il-kelma qaddisa Alla? Verament. Anke jekk m'intix xogħol idejk, jekk f'qalbek temmin Alla ra. Kemm minnkom temnu dak li qed ngħidilkom jiena huwa mill-Bibja, u idejk. Kemm minnhom temnu issa ħa niċċallenġjakom, tħabbix rasek, kemm minnkom temnu li jiena m'iniex perfett.
Imma kemm inkom temnu li jiena l-bnidem Talla. U kemm intom temnu li Alla bagħtni f'dan il-pajjiż. Mela l-mulej għalli dal-kliem. Malta kollha simgħu. Le sorry, mhux Malta kollha. Poplu Talla f'Malta, għax mhux Malta kollha. Dawk li intom il-poplu Talla, Kristjani ta' Kristu, Alla qed iwissi ifqu isimgħu il-gideb tal-għadu. Għax ma tistax tiddixxerni il-verità meta tantilek tisma' gideb. Tu, Alla qed iwissi, oqgħodu attenti, għax xi wħud minnkom dak li ħadd ivvutaw għalih ħaġġibuh f'darkom. U ħaġġibu saħta f'darkom. U m'għandix niċċajta. U m'għandix nipprova nbeżza, imma qed nipprova nwissi. Għax dak li ħadd iċċabsu miegħu ħaġġibuh fuq uliedkom. Għax għal Alla huwa insult. U d-dnub huwa liġi u d-dnub huwa dritt billi inti tkun qed tagħti lid-demonju biex jopera f'ħajtek. Id-dnub huwa dritt li inti tkun qed tagħti d-demonju biex jopera f'ħajtek. Jekk aħna poplu Talla u nivvotaw nies li jiżżebilħu b'Alla, ċaħdu lil Kristu Ġesu, iridu jdaħlu fl-abbord f'dan il-pajjiż. Iridu jdaħlu dan il-perverżjoni f'Malta u Għawdex biex jikkorrompu jeħħajġakjaw il-lulitkom. U intom tivvotawlhom, Alla qed iwissikom illum f'isem Ġesu Kristu permezz ta' dan il-ħmar. Dak li intom ħatmissu ħajġi fuq ulidkom. U jekk ma temnuwiex, you better go and read the Bible. Oqdu attenti, aqra l-kelma Talla. Emmen il-kelma Talla. Isma' il-poplu Talla. Jiena mandi għalfejn niġġustifika li nifsi qudiem ħadd għax l-ebda wieħed minnkom u l-ebda wieħed Malta ma sejjaħli. U mandi għalfejn niġġustifika qudiem ruħi qudiem ħadd għax l-ebda mill-bniedem fid-dinja jew joqgħod Malta delikni. Alla għamilni, Alla fdini, Alla delikni. U jiena qiegħed hawnhekk biex inkun il-vuċi tiegħu issa affari tiegħek però ħanwissik. Dak li int ħatmiss ħajjiġi f'ħajtek u ħatqabbad avalanga fil-lineage ta' demmek. Jgħidu dak the sin of iniquity. It will continue to follow for generations to come. Għax Alla jibgħat il-profeti tiegħu. Alla jibgħat il-qaddejja tiegħu biex iwissi l-poplu. U jekk hawn xi ħadd li huwa taħsi huwa bulli jgħid għax il-pastor qed ibbeżza n-nies. Qalbi, jekk inti ma tixmu l-infern, jekk taħseb li l-infern mhuwiex tal-biża, go for it, go to hell. Ara ħanejdilkom għal dawk li forsi qed isegwu byline jew qegħdin hawnhekk u intom tixtiequ tisimgħu xi ħaġa sabiħa. Alla jħobb il-kulħadd kif inhu. Tħobbilx rasek anke jekk ma temminx fih, xorta ħassalva. Anke jekk inti tiġħad il-Kristu, xorta ħassalva. Għule, Alla jħobb kif inti, anzi jħobb il-varjetà. U għalhekk ħalaq nies korrotti, nies perverżi, nies twistjati, għax jħobb il-varjetà. Mhux Alla ħalaq hawnhekk ma waqgħux fis-sema. Le, Alla milhom hekk. Alla milhom giddibin, ipokriti, Alla milhom hekk għax Alla jħobb il-varjetà. Issa dak il-qalb qarriqa tittisma' dak il-kliem. Isma' issa għal dawk li jridu jisimgħu l-verità. Jekk ma titwilidx minn ġdid, tista' tkun l-isqof il-papa, il-familja, it-sija, il-kuġina, l-mami u d-dadi għax jekk ma titwilidx verament bil-ġdid, tmur dritt fl-abissi tal-infern. U jekk tgħix fid-dub, fil-ħmiġ u fil-ħama u tgħid li int ta' Kristu, int m'intix ta'
Kristu. Għax minnu ta' Kristu għandu l-qawwa fih biex jikkontrolla lilu nnifsu biex id-dnub ma jaħkmux, ma biex inti taħkem fuq id-dnub, biex il-ħażin ma jaħkmekx, biex inti taħkem fuq il-ħażin. U ma nħallux firdiet bej il-ġisem ta' Kristu, għax jiena partit u għax jien partit law, jiena l-kulur tiegħi huwa wieħed, huwa abjad, għax Kristu ħasilni minn kull ħmiġ inkluż tal-partiti u tal-politika. U Alla li tani patt. U dfilu kollox sewa id-dem ta' Aziz ibnu ta' Ġesu Kristu. Allura l-unika obbligu li għandi, l-unika wieħed f'din id-dinja, mbagħad hemm ieħor għandi patti ieħor mal-mara u għandi obbligajiet u mal-mara ma nagħmilhomx kollha lanqas. Imma l-unika wieħed li għandi f'din id-dinja u fl-eternità huwa la kap ta' partit u laqqas ta' kap ta' ieħor. U jekk jagħmlu l-ġid, mhux ngħid imma jagħmel il-ġid ta' dak qalbi, mhux għalhekk telab biex jagħmel il-ġid. Allura x'għamel il-ġid naħa il-ħmiġ ta' naħa l-oħra ma ngħidulux. Ħmiġ, min jagħmel il-ġid għana jagħmluha minn punto di vista spiritwali. Min jagħmel il-ġid għal quddiem Alla il-ġid għalih qed jagħmlu. Għax kull politikant fid-dinja imma f'Malta irid jagħti rendu kont quddiem Alla. Allura jekk jagħmel ġid kap partit għalih qed jagħmlu l-ġid mhux għalik. Huwa fid-dover jagħmel il-ġid. Bħalma jiena fid-dover nitmakkom il-kelma tal-Alla. U jekk ma nagħmlux mhux intom tmorru ħażin quddiem Alla jien. Huwa id-dover, jien għandi doveri, meta once li jiena sejjaħt biex inkun pastor, mela Alla toni doveri. U jekk ma wetaqhomx, mhux lilkom, mhux intom tkunu tagħtu rendu kont quddiem Alla jien. Meta hemm assessin, hemm saċerdoti, papitu fijiet li huma perverżi u jippritkaw il-ħmerijiet u l-gideb, dak mhux huma qed ipaxxu lill-poplu, dak huma qed ilestu s-sentenza biex rashom tiġbatuha quddiem Alla. Għax huma meta inti tgħid jiena ta' Kristu, jiena messaġġier, jiena l-ħmara tal-mulej m'hemm bżonn ikollok titli, u inti tidħol għar-responsabilità biex tmexxi poplu, mela tgħidilhomx għal Alla mhux taħseb int. Imma mbagħad jitilqu n-nies, hemmhekk hemm exit sign, baħad. Il-Knisja mhux dawk li jmorru jinġabru f'binjata. Il-Knisja jekk ma jkun sejjaħlek Alla, int qatt ma tista' tkun Knisja. Għax jkun għażlek Alla u tkun araft l-għażla. U jekk inti tkun arafta, mbagħad għandek il-privileġġ tgħid jiena parti mill-poplu tal-Alla u għandi patt etern ma' Alla u kull patt ieħor tiġi miknus minn din l-art f'isem Ġesu Kristu. Halleluja. ħanerġa' nfakkar l-eżis aħwa lilkom li intom parti minn River of Love, sew dawk preżenti u sew dawk mid-djar. Meta Alla sejjaħli, ma qallix kemm ħajkolli nies fil-komunità. Jiena laqqas ġejt għal wieħed, ġejt għal xejn. Ġejt biss għax Alla qalli. F'Malta. Jiġifieri laqgħa li ħajkoll hemm 100, laqgħa jkun hemm 300, laqgħa li ħajkollna 10, ma qal xejn. U ġejt. L-istess messaġġ meta konna 5 ippritkajtu, l-istess messaġġ ippritkajtu meta konna 25. Meta sirna 200, 300, 500, ippritkajt l-istess. Li kieku għada isiru 5, nerġa' panikrib kien l-istess, mhux ħanirranġa l-messaġġ. Minix ħanirranġa l-messaġġ. Taf għaliex għax ilu l-istess mill-eternità. U mhux ħanbidlu jien. Fi żmien Mosè kien hemm poplu sħiħ li Alla kien ilu jwissi u Malta tiwissi Malta. U ħanejdilkom tiġix kellimni partiġan lili. Titkellem għax jiena ma jimportanix għala bibi mill-partiti kollha. Jiena meta nitkellem kristjaneżmu, morali tqaddisa tal-Alla li ma jitbidlu għal ħadd u ma jitbidlu qatt. Sewwa, imma meta jiena nitkellem bil-biża' tal-Alla. Tafu nitkellem bil-biża' tal-Alla? Perfett jien le, minix. Imma jiena ngħix bi awareness li jiena rrid rendu kont l-Alla. Però tħabbix rasek inkluż int. Amen. Allura, Ġesu tafx għallhom ma Ġwanni setaw. Meta offendew ruħhom ruħma ta' nies. Għallhom lill-disċipli tiegħu li tnax, tidux tmorru tom ukoll. Bye, għaddegaw.
il-Knisja mhux il-bniedem jibni qalbi. Knisja bni Alla, l-Ispirtu Santu. U minnu vera tal-Ispirtu Santu, dal-klim bħalissa qed jinżillu għasel. Halleluja. Amen. Mela, isimawa, morru issa fl-ewwel Samuel 17, morru ktar naqra ktar lura wara. Vers 34. U David wieġeb lil Sawl, il-qaddej tiegħek kien għadu jirannaċ ta' missieru u meta kien jiġi xi ljun jew wors jaħtaf xi waħda mill-merħla, jien kont nagħmel għal warah nidorbu u naħtifilu minn ħalqu. U jekk kien idur għalija, kont naqbdu minn il-ħintu, minn il-ħitu, da mhux kliem li nużaħta kuljum, nidorbu u noqtlu. Il-qaddej tiegħek qatel lill-jun u l-ors. U dan il-Filistin blaħtin, ġifieri bla patt, ikun bħal wieħed minnhom għal sfida lill-eżerċiti Alla il-ħaj dak li qed isir pajjiżna qed jisfida lill-Alla u qed jisfida lill-poplu tal-Alla. Imsiken min jisfaw fin-nofs ta' dan. Msiken. U David is-sokta jgħid il-mulej li ħelisni mill-ħalq lill-jun u l-ors, il-mulej jeħlisni minn dan il-Filistin u Sawlu qallu mur il-mulej jkun miegħek. Qed titkellmu fuq il-patt. X'inhu huwa patt? Morru fl-ewwel Korintin kapitlu 6 malaj morru hemm. Halleluja. Tiftakru xettilkom huwa patt. Patt tfisser li jiena nappartjeni lill-Alla. Alla jippartjani lili. Jiena ta' Alla. Gordon huwa ta' Alla. Inti ta' Alla. U Alla l-oli li jista' kollox huwa l-Alla li jista' kollox ta' Gordon. Poġġi ismek hemm. Dak kollu li kien jappartjeni lilek jappartjeni lill-Alla. Għalhekk is-senti ma tistax tgħid ħanatek xi ħaġa l-mulej, kollox dak kollu li għandek huwa tal-Alla. Fil-ktieb ta' Timotju tgħidlek inti ġejt arwin f'din id-dinja u ħatitlaq l-istess b'xejn. Dak kollu li huwa tal-Alla imma sar tiegħek. Għalhekk issa inti tissejjaħ Kristjan ta' Kristu. U għalhekk issa aħna naqdu l-Alla ta' Abraham, Isaac, Jacob u Gordon. Your dads, intom ta' River of Love, intom l-Alla ta' Gordon taqdaw. Praise the Lord, hallelujah. L-Alla ta' Gordon naqdi. Ma jfissirx li ġifir Gordon għamlu ta'. Ġifiri, Alla ta' Abraham, Isaac u Jacob, u bħal ma jgħidlek ukoll ta' Elija u ta' profeti oħra u tal-qaddeja ta' Pawlu ta' Petru u tal-qaddeja kollha tiegħu. X'ismek int? Alla ta' Ġezmont, Alla ta' Elton, Alla ta' Mario, Alla ta' Ċensina, Alla ta' Ivan. Mela, ma jfissirx li jiena għamilt l-Alla ta'. Ġieda l-Alla li jiena nxandar nimxi f'patt miegħu u jimxi miegħi. Meta jiena ngħid tajt ħajti lil Kristu ifisser dak kollu li kien qatt kelli f'possessjoni tiegħi m'għadux taħt il-claim tiegħi. Issa dak li huwa Alla tiegħi u dak li kien tiegħi sar Alla. Għalhekk huwa patt. Halleluja. Id-djufijiet tiegħi saru Alla. Is-saħħa Alla saret tiegħi. Id-dejn tiegħi ħadu Alla. Ir-rikkezzi Alla saru tiegħi. L-uġieħ tiegħi ħadu fuq Kristu u s-saħħa u l-fejqan tiegħu ħadtu jien. Il-qawwa u l-awtorità Alla saret tiegħi. Jiena ma kelli qawwa u l-ebda awtorità u għalhekk hu sar xejn għalija.
Halleluja. Waħda mill-iktar skritturi li toġobni fil-Bibja, għaliex ġibtulkom daw l-erba tazzi, erba kalċi, dawn kienu parti mill-Passover table, il-mejda tal-ajt, il-Passover, il-Peshak. Dal-axħar aħna ċelebrajna l-ajt. Il-Passover night, the day of unleavened bread, u ma lejl wara liħor, u issa dal-waqt naslu dak li fis-sena kalendarja jgħidulu il-Pentekost. Kien madwar 40 jum wara niżel il-qawwa tal-Ispirtu Santu. Ismawni aħwa, fil-Pesak, fil-Passover, kien hemm 4 tazzi, 4 kalċijiet. Da li ħanużaw biex nitqarbnu minnu u għandkom daw id-dejn l-oħra wkoll minnu. U kun hemm fil-Pentekoste, you see, Ġesu, the last supper, the last Passover meal. Ġesu ħa l-għajt, l-axħar għajt ma' disċipli tiegħu qabel ma' miet. Ma jfissirx li kienet l-axħar għax kienet l-axħar ta' ħajtu, l-axħar wieħed li qabel miet. Raġuni għax kull sena kienu jagħmlu l-Passover, tafu, suppost tafu waħdan, kull sena il-lut kienu jiċċelebraw il-mejda tal-għajt. Li ħarġet li Alla stabilixxa din il-festa tal-Passover minn Esodo kapitlu 14 meta ħarriġhom minn taħt il-madma tal-Eġizzjani u ħarriġhom bil-qawwa ta' Drijajh u ħelishom u hemm raġunijiet għax dawn l-4 tazzi ħarġu mill-Bibja, ħarġu minn Esodo kapitlu 6 se naqraw minn hawn ftit ieħor. Imma tinsemmilkom da għax aħna qegħdin f'din iż-żmien bħalissa u ħatifmu wkoll kien hemm 3 ħobżiet. Ġieli għamiltilkom għal dawk li intom xi darba għamiltu l-kors Blood Covenant, dan infemuh bid-dettall. Morru fl-ewwel Korintin kapitlu 6. Qed titgħallmu xi ħaġa? Halleluja. Ixelli waħda l-maj il-dan, brother. Isimgħu għadi stejt. Italmuha bla men din iskrittura aħwa. Semmejtilkom il-ġimgħa l-oħra, imma nixtieqkom tarawha. L-ewwel Korintin 6 vers 17. Thank you, Lord. Min jingħaqad mal-mulej u ruħ waħda miegħu. Jew nkella min jingħaqad mal-mulej u spiritu wieħed miegħu. Bl-Ingliż jgħidlek whoever is joined unto the Lord is one spirit. Ismawni, ħanuża dan iż-żmien ukoll qegħdin fih. Meta inti ħatmur tivvota ftit jiem oħra, taf li inti qed tirrepreżenta l-Kristu f'dak il-vot. Lil min ħad ivvota kieku Kristu jivvotalu. Not a joke. Kemm tiġi issa importanti, kemm tiġi issa ssir kontabbli għax inti suppost ambaxxatur ta' Kristu fuq din id-dinja. Għal dawk li ma kontux tafu biex kunu tafu u marit l-ebda l-ħadd palla fil-vojt wara jekk għandek tgħid xi ħaġa jgħidha pija taqfem. Marit l-ħadd jinġema' xi mejda jew xi rokna u jgħodu jpallaw żejjed, paroli żejjed ħallih għal-qrati. Tafu li hawn politikanti Kristjani tafu, mhux ħansemmi ismhom kom tħobbux rasu. Imma almenu nivvota kieku għal nies li għandhom patt bħal għax aħna għandna patt flimkien u patt malla. Le, il-patt fis-sellina lejali lejn Alla biss. Alla huwa lejali lejja. Għax għandna patt flimkien. Meta jiena nitkellem, għaliex nitkellem? Meta għandek nies jitkellmu għal dak li huwa ġust, righteous, qaddis, sewwa qudiem Alla, għaliex jitkellmu daw? Li kieku tad-dinja kieku Alla bibu. Imma x'huma Alla, dak li dejaq l-Alla, dejaq lilhom. Għalmenu hekk suppost. U le, tarmuħx il-vot. Għax dik hija l-unika privileġġ li inti għandek biex tagħmel differenza f'dan il-pajjiż fin-natural. Halleluja. Mela minujna min jaqgħad malla huwa spiritu wieħed miegħu. Għaliex aħna spiritu wieħed miegħu? Għax aħna patt, il-patt x'jagħmel? Il-patt jagħmlek ħaġa waħda ma' min inti għandek patt. Fid-dinja hemm żewġ pattijiet.
Il-patt malla mal-poplu u l-patt bej mara u raġel fi żwieġ. Dawk biss. Il-komplement jgħidulhom kontratt. Jina u l-mara mhux kontratt għandna. Jina u l-mara għandna patt. U għalhekk jekk meta jkun hemm żwieġ fi Kristu jinqasam, jew wieħed mill-membri jitlaq lil ieħor, xiġri mhux biss ikun abbanduna l-partner li għandu patt miegħu, ikun abbanduna lil Alla li jkun għaqdu. U għalhekk Alla jwissi li jissa mill-periklu tal-infern. Dan huwa biss għal nies li huma miżżewġa fi Kristu. Hallelujah. Gloria al Mulej, don't mess that one up, brothers. Because if you want to experience hell on earth, it would be tough. Morru fl-ewwel Korintin 5. L-ewwel Korintin 5 vers 7. Tnatfu mill-ħmira il-qadima ħalli tkunu għaġna ġdida. Kif intom bla ħmira. Il-ħmira x'kienet tippreżenta? Il-Bibja, il-ħmira kienet believe it or not, għaliex taf li inti fit-testament għal qadim, jekk inti kien hemm 7 ijiem fejn inti titkun żgur kienu jagħmlu fid-dar fi żmien tal-Passover u ta' unleavened bread, kienu jagħmlu żmien li iridu żgur il-papa u l-om ma jħallux levin ħmira fid-dar imkien, ma jistgħux iħallu. Bot simboliku u min kien jikol il-ħmira, jew jikol il-ħobż bil-ħmira, jew iħalli l-ħmira fid-dar tiegħu, Alla kien jgħidlek kon naqtak mill-patt. Daqshekk kienet serja fit-testament il-qadim. Kont taf din. Tidnejlek għaliex. Għax id-dnub, il-patt, il-ħmira tippreżenta d-dnub. Għalhekk kien illum meta nitqarbnu aħna l-Kristjani nużaw il-ħobs bl-ħmira jgħidulu l-mazzot. Il-ħobs bl-ħmira huwa minn naħa waħda maħruq, minn naħa l-oħra għadu jisunej, però minn naħa u kollu toqob li jirrepreżenta l-ġisem ta' Kristu li ġim taqqa palina u ħal korla tal-la fuq u għalhekk għandu maħruq. Għax in-nar tal-la minn flok niżel fuq niżel fuq Kristu. Dak fisser il-ġudizzju. Imma bl-ħmira dan jirrepreżenta l-ġisem ta' Kristu. Għattif moħwa? Kemm importanti di l-ħaġa? Allora, meta jiena nħalli l-ħmira f'ħajti, waqt li għaddejt jiena Kristjan, jgħidlek Alla, għan wessik għot attenta. Għax meta inti tħalli l-ħmira f'ħajtek, tħallija u t-ġustifika, jekk ma ssirx eretiku u tibda tgħid li Alla għamilni hekk. Ix'inhi d-dnub u x'inhu? Sewwa, inti b'mod legali fid-dnub qed torbot lilek nifsek f'patt ieħor mad-demonju. Qed tabdu għadi mhix ċajta da. Għalhekk aħna nissejqu qaddisa, mhux għax għandek xi raġġiera li għamlitilek ruma wara xi mit-sena. Tagħmel tissejjaħ qaddis għax fisser li inti ġejt imwarrab maqtuħ apparti biex tkun strument fidejn Alla qaddis biex ikun jista' jopera minnek. Allura meta titqaddes, inti tkun qed tinqata' mill-mal-ħażen, imma ħaġa oħra tinqata' għal Alla. Qed tifhmu? Dak tfisser qaddis mhux għax jiena nilbes qalzi twil jew qalzi dejjaq jew qalzi dejjaq tilbisu speċjalment jekk inti mara anke raġel ta'. Imma fis-sens li l-biss tkun diċenti. Imma il-qaddis mhux għax nagħmel il-makeup jew ma nagħmlux jew nagħmel xarri twila jew nagħmel xarri qasira, dak mhux qaddis jagħmlek, dak jagħmlek fashionable. Sewwa jew not. Għatejx ħajja qaddis għax inti tirrepreżenta l-Alla, maqtuħa l-Alla. Qed tifhmu? Allura meta jien qed ngħix ħajja fid-dnub u ngħid li jiena Kristjan, Alla jgħidlek oqgħod attent. Għax meta tgħix fid-dnub apposta, inti qisek qed tagħmel rabta mad-demonju. U għalhekk Alla jwissi fil-Ktieb tal-Lut kapitlu 10 dawk li jorbtu lilhom infushom mad-demonju. Għandek l-ewwel Korintin kapitlu 6 wkoll. Vers 14. Meta tingħaqad ma' prostituta, sewwa, inti tingħaqad ma' dak il-ġisem tal-prostituta, ma jfissirx li Alla għandek hekk ta'. Issa hemm prostituta oħra. Tafu li hemm prostituta oħra?
Il-Bibja tissemmija? Mhux qed ngħid biss Ruma, imma hija d-dinja. Taf li d-dinja l-Bibja tgħidilha l-prostituta wkoll? Mela meta jiena ninaqat mad-dinja u nipprova nintaġab mad-dinja u nagħmel bħad-dinja, Alla tgħidlek inti qed tagħmel bħal prostituta u qed attent għax ħassir bħala. Qed attent għax ħad inqad magħha u ħassir bħala. Għalhekk Alla jgħidlek oħorġu minna poplu tiegħi. Sew minn Ruma prostituta, sew mid-dinja prostituta, oħorġu minna. Għax jien irid poplu qaddis, mhux poplu jingħaqad ma' prostituta. Qas prostituta li ta' ferrata jew ta' straight street, ma nafx hekk straight street m'hemmx prostituti issa. Naħseb issa b'xejn. Attifuni jaħwa. Morru fl-ewwel Korintin kapitlu 5, xtajt vers 7. Tgħid mela il-ħaruf tal-għajt tagħna huwa Kristu u maqtul il-ħaruf tal-għajt huwa sar Ġesu Kristu għalina. Halleluja. Jekk inti tissaħħaħ fil-fidi, issaħħaħ fl-erf tal-patt li jint għandek malla. Halleluja. Jekk inti tkun taf kif Alla jibbakkjak, issaħħaħ fil-patt li Alla għandu lejk fl-imħabba li ma tispiċċa qatt lejk. Taf li Alla għandu mħabba lejk li ma tispiċċa qatt u għarabat li l-nifsu f'patt, taf li l-Bibja dan tgħidu. Minħabba l-imħabba li għandu lejk ma tispiċċa qatt. Il-inti tista' jkollok fidi sekura. Issa saħwa, il-fidi tiegħi tissaħħaħ għax hemm Alla li wieħed li jżomm il-weda. Għax li kieku inti mhux il-fidi tiegħek weħda twedek il-weda, il-fedeltà tiegħu twedek il-weda. Inti bil-fidi tirċivija. Amen? Li kieku jiena Alla ma hemm xi ħaġa li ma wedilix, u nemmen għalijak, nista' nirċivija? Jekk ma wedilix. Għalhekk jiena bil-konfidenza nista' nirċievi l-fejqan, nista' nirċievi s-salvazzjoni, nista' nirċievi l-maghfira tad-nubiet għax dak Alla weduli. Il-protezzjoni u l-erf, il-maghfira tad-nubiet Alla weduli. Imma dak li ma wednix ma nistax nitlob bil-konfidenza għalih. Għax la ma wedulix, ma nistax ngħidlu mulej inti wedni. Meta jiena ngħid f'isem Ġesu Kristu, meta aħna nitolbu f'isem Ġesu Kristu taf xi tkun qed tgħid indak lejn. Issa saħ waqbdu għadi. Meta jiena u inti ngħidu f'isem Ġesu Kristu, taf xi tkun qed tirrisja dak il-ħin? Taf xi tkun qed tirrisja dak il-ħin? Il-qawwa tal-patt fuq ħajtek. Qabel kienu jgħidu hekk ara. Kienu jgħidu f'isem din il-mejda, f'isem il-ħaruf li ħajjiġi sagrifikat li kien jiġi darba fis-sena. Sewwa f'isem il-ħaruf li qed jiġi maqtul u d-dem li jiġi mxerred għal din is-sena dnubitna huma mottija. Illum il-ġurnata f'isem il-ħaruf tal-Alla Ġesu Kristu dnubietna ġewna mneħħa. Ġisimna ġie mfejjaq. Allura kull meta ngħid jiena ismawni, meta jiena nkeċċi xitan, meta mhux l-ewwel darba jkollha nies li jinħelsu mix-xitan hawnhekk. Sewwa? Meta jkollha nies jinħelsu mix-xitan u jiena ngħid f'isem Ġesu Kristu nikmantak biex toħroġ. Taf x'qed nagħmel jien dak il-ħin? Qed nirrilisja l-qawwa tal-patt fuq. That's what's happening. Meta jien qed ngħid f'isem Ġesu Kristu kun infejjaq, jien qed nirrilisja l-qawwa tal-patt kontra l-marda biex inti tibbenefika mill-fejqan. Għalhekk inti meta issa isimgħuni aħwa sew grazzi Spiritu Santu li ġejt fakkarti li di. Jekk jiena llum konvintissimu li qed ngħixu fl-aħħar ta' żminijiet. Qed tindunaw li l-ħmieċ qed jikber. Qed tindunaw li affarijiet diaboliġi u perversi qed jiżdiedu. Meta jiżdied id-dnub, jiżdiedu iktar l-attivitajiet diaboliġi. Aħwa, let me give you a loving warning. You better get to know your covenant. Jekk jaqbillek issir ta' verament il-patt li inti għandek malla fi Kristu Ġesu. Ktibta Daniel, morru malaj. Daniel, thank you Holy Spirit, thank you Lord. Daniel 35, this is now fresh from heaven, right now. Out of the press, fresh out of the press. U xek jgħidu? Daniel 11.
Fejnu Daniel? ħarab li naħseb. Daniel 11. Għadu kif fakkarni l-mulej xi ħaġa. Għaliex David kellu daqshekk konfidenza? Għaliex David kellu daqshekk konfidenza meta mar jiffaċċja l-Golija li kienet jeddet pajjiż ħieħ? Daniel 11:28. Isma'wa di. Hawnhekk qed jitkellem, wow. Go, more verse 32. ħanaqraħilkom bil-Ingliż. Such as do wickedly against the covenant shall be corrupt by flatteries. Interesting. Hawnhekk qed jgħidlek li jkun hemm nies li jkissu il-patt permezz tal-ftaħir. Pride. Imma but the people that do know their God, imma l-poplu li jafu l-patt li għandhom Alla, what happens? They shall do great exploits. In-nies li jafu l-patt li għandhom Alla, dawn jagħmlu eġubijiet kbar. Mhux fi żmien fejn kollox ikun sejjer sew, fi żmien fejn l-Antikrist jkun qed jimmanifesta. Did you get that? Aħwa. Is it coincidence li Alla għajmek f'dan iż-żmien lilek? Kemm jemmen fik? Kemm jemmen fik Alla? Jemmen li inti il-persuna, il-persuni, il-Knisja li Alla għażel f'dan iż-żmien biex bil-qawwa tal-patt li Alla għandu miegħek fi Kristu Ġesu inti tagħmel eġubijiet fuq din id-dlart anke fi żmien fejn l-Antikrist ikun ħaj. Halleluja. Tinnejdilkom x'jemnu ħafna teologi u ħafna studjużi tal-Bibja li l-profeta falsi ġa jataw u l-Antikrist ukoll. I'm not joking and I'm not trying to impress. Il-profeta fals ġa jataw u l-Antikrist ġa jataw. Dak ifisser iż-żmien li għandna fuq din id-dinja huwa ftit. Ara ma tmurx taħbatlek rasek u tiżvija u tgħid ċaw il-mulej issa. Ara jiena d niżgħira ħammurna ħuna pjaċir. Kemm int bella u ċebittika kapitali. Ara jiena d niżgħir ħammur ingawdi naqra. Ara ma tmurx iddawwar wiċċek l-lem il-mulej. Number one, għat tagħmilha dik, imma żgur mhux issa. Għax issa qegħdin f'dak iż-żmien. Żomm fidil mal-mulej, żomm fidil il-patt tiegħek. Ħalli meta inti jkollok bżonn tirrilisja l-qawwa tal-patt kontra l-għadu tiegħek ħajaħdem. Mhux jifriża x'għamilux ma tadnub. Ma jfissirx li Alla ma jkunx iħobbok, imma ma jistax jopera. Alla jibqa' jħobbok. Infatti, anke jekk mill-infern Alla jibqa' jħobbok. Kontenta se? My Jesus, have mercy. Colossin, xi jfissu daw daw xi jfissu daw l-erba tazzi, cups, jew kalċijiet. Xi jfissru? Number one, għandek il-kalċi tal-konsagrazzjoni. Li jfisser dan? Li meta Alla ħarġu minn taħt l-Eġittu, għataħħom minn mal-għadu u għarrabhom għalih totali. Morru fil-kutib ta' Kolossin kapitlu 1. Kolossin 1. Colossians chapter 1.
Colossians 1. Ara ċitajt l-iskrittura Kolossin 1, vers 13. Ħelisna mill-ħakma ta' dlam xamillhom lill-poplu tiegħu, ħelishom mill-ħakma tal-Eġittu, mill-ħakma ta' dlam. Illum il-ġurnata l-mulej ħelisna minn taħt il-ħakma tax-xitan. Konna maħkuma mix-xitan. U daħħalna mela me żewġ affarijiet, ħelisna minn taħt id-demonju, però ukoll daħħalna fis-saltna ta' ibnu l-maħbub. Waħda. It-tieni tazza hija il-kalċi tat-tifħir. Tat-tifħir il-mulej. Għaliex għax issa li inti Alla ħelsek, Alla lilek ħelsek biex inti tkun poplu ta' tifħir. Dik li tfisser dik it-tazza. L-ewwel Pietru 2, morru hemm malaj. ħanet qarbnu minn ftit ieħor u ħanitolbu għal fejqan. Kemm hawn minnkom għandkom bżonn fejqan u li dek għandek bżonn fejqan. Għandek bżonn fejqan. Għandek bżonn ħelsien, hemm xi ħaġa li qed toppressak, għandek bżonn tiġi meħlus. Halleluja, titlaqx illum qabel ma nirrilisjaw il-qawwa tal-patt fuqek. L-ewwel Pietru kapitlu 2. Ara xi tajt, vers 9. 2 vers 9. Immintom ġens maħtur, saċerdozju reali, nazzjon qaddis, poplu li Alla kiseb għalih innifsu, biex ixandar it-tifħir ta' dak li sejjihilhom mid-dlam mad-dawl tiegħu tal-aġeb. It-tieni tazza hija tazza ta' tifħir. It-tielet tazza, it-tielet kalċi, hija tazza tal-fidwa. L-ewwel Pietru kapitlu 1 vers 18. Ara xi tajt. L-ewwel Pietru kapitlu 1 vers 18 tajtek. Kunu għafu li intom kontu mifdija mill-ħajja ta'kom firħa li ħattu minant missirietkom mux b'xi ħaġa li tintem bħal majja l-fidda jew id-deb, imma kontu mifdija mid-dem mażiż ta' Kristu li kien bħal ħaruf bla għajb u bla teba. Smajtu dik? It-til ismawni, meta Ġesu kien fil-aħħar ċena ma' disċipli tiegħu, li ħa Ġesu ħarraba kalċi. U qalilhom illum qabel kontu mifdija bil-dem tal-ħaruf, illum ħad tkunu mifdija bid-dem tal-iben Talla, l-ħaruf Talla. U għalhekk qabad ir-raba it-tielet kalċi Ġesu. Li issa ħanieħdu sehem minnu. U r-raba huwa il-Efesin kapitlu 1 vers 6, il-kalċi li jiena ġejt aċċettat minn Alla u sirt ħaġa waħda malla. Alla li aċċettani u għamilni tiegħu. Accepted bil-Ingliż tgħid. Vers 6 tgħidek. Efesin kapitlu 1 vers 6. Id-destinana minn qabel li tkunu għalih u li adottivi permezz Ġesu Kristu u hekk koġbu li rrieda tajba tiegħu għat-tifħir tal-glorja tal-grazzja tiegħu li bija imlena fil-maħbub tiegħu li fih aħna għandna l-fidwa mid-dem tiegħu il-maħfra tad-nubiet skont il-għan tal-grazzja tiegħu. Bl-Ingliż tgħidlek accepted in the beloved. Accepted in the beloved. Illum waqt li nitqarbnu fil-ktib ta' Esodu, kapitlu 6 vers 6 jgħidlek hekk kara. Jiena se noħorġok minn taħt il-jasar, minn taħt l-art fej kont ma' skjav. Jiena ħaneħilsek. I will rescue you. Jiena ħansalvak. Ir-raba jiena ħanifdik. Skużi dak it-tielet ħanifdik. Jiena ħanifdik. U r-raba jiena ħanieħdok biex tkun bħala l-poplu tiegħi. F'dawk l-iskritturi ta' rajna, il-mulet jgħid jiena qed nistabbilixxi patt li ma jintem qatt bejni u bejnkom. Halleluja. Ħanitolbu.
Issa għaliex għandna 3 ħobżiet. Il-3 ħobżiet jirrepreżentaw it-Trinità, dak kienu jagħmluha fil-Passover aħwa. Kellek 3 fuq xixin, kellek 3, kellek tan-nofs moħbija, imrapjata, u kellek it-tielet waħda fuq. Dak kien fil-Passover. U peress qegħdin f'dan iż-żmien, qed infakkarkom xi jfissru dawn l-affarijiet. Il-Lut stess ma kinux jafu għaliex kellhom 3 ħobżiet. Kienu jaħsbu li huma t-3 uffiċċji saċerdotali. Però ma kienu żgur. Issa aħna l-Kristjani llum fi Kristu nifhmu għaliex kien hemm 3. Għax Alla tagħna huwa Alla Missier, Ibn u l-Ispiritu Santu. Il-tielet tan-nofs kien jiġi moħbi. Waqt l-ikla kienu jiklu, u mbagħad fl-aħħar kienu imorru u jfittxu t-tielet wieħed, li huwa t-tieni wieħed tan-nofs. U dak il-ħin, wara li għax inti l-Bibja ġili qrajtuha, il-Bibja tgħidlek wara li kielu Ġesu ħal-ħobs. Stenna ftit. Wara li kielu Ġesu ħal-ħobs li kienet moħbija u rrapjata f'white linen. U dak il-ħobs li kien fin-nofs, il-ħobża tan-nofs, x'kienet tirrepreżenta? Għandek il-Missier, għandek l-Ibn tan-nofs u l-Ispiritu Santu. U Ġesu qal il-ħobża tan-nofs hija jien li ħan inqasam għalikom. Mhux il-Missier inqasam, mhux l-Ispiritu Santu, l-Ibn inqasam. U mbagħad jgħidulhom din il-ħobża tan-nofs hija ġismi li ħajn qasam għalikom li għajnijat għalikom. Allura mill-qudiem kull meta tiklu issa dan il-ħobs, ftakru li dan il-ħobs jirrippreżenta kif jien ġejt maqsum għalikom fuq is-salib. U meta tixorbu dan il-kalċi, ftakru kif jiena fdejtkom b'demmi. Dan huwa s-sinifikat kollu tal-Passover, tal-Pesaħ, tal-mejda li krejdula l-mejda tal-Apostli, il-mejda tal-Aħd. U l-Bibja tgħidlek li Ġesu xorob il-kalċi tal-fidwa li hija il-korla tal-Alla. Xoroba kollu għalik u għalija. Biex inti millum il-qoddim tixrob bil-kalċi tal-barka il-fidwa. Tixrob il-barka u l-Bibja tgħidlek u l-kalċi tiegħek ifur. Halleluja. Illum ħanitqarbnu. Redi biex nitqarbnu, lesti biex nitqarbnu aħwa. Qed tifhmu kif din il-mejda hija għalhekk meta jgħidula il-mejda tal-mulej. Mhux jitfisserax biss hija l-mejda li tappartieni għall-mulej, imma l-mejda li tfakkrek fil-mulej. Għalhekk jissejjaħ il-mejda tal-mulej, hemm iktar ġis ngħidilkom, jekk Alla jrid forsi nerġa' nkompli s-sib li ġej fuq għadi. Imma importanti f'dan iż-żmien għandkom tkunu tafu il-patt li intan la għandu miegħek u li inti għandek mal-mulej. Għax permess ta' dan il-patt inti ħataqta il-ras il-ġgan. Amen? Present worship team, would you please come? Hallelujah. Ejni tolbu waħwa. U ħanieħdu sem. U wara li nieħdu sem, ħan rilisjaw il-qawwa tal-Ispiritu Santu u l-qawwa tal-patt fuqek. Jekk għandek ħolm ikraħ li qed joppressak, tinħeles il-lejla. Jekk hemm mart li qed joppressalek ġismek, tinħeles u tfiq il-lejla. U jekk hemm affarijiet oħra, forsi vizzijiet żina li inti tixtieq tinħeles minnhom. Ejja nitolbu waħwa. Grazie Ġesu. 1 Corinthians 11. Pawlu jgħidan il-klim. Hemm ħafna xi tajt, hemm ħafna xi tajt. Tallimtu xi ħaġa lejla?
Jiena rċivejt minn il-mulej it-talim li għaddejt lilkom. Jiġifieri l-mulej Ġesu fil-lejli kif fih kien tradut ħal-ħobs u wara li rat il-ħajr qasmu qal. Dan hu ġismi li jingħata għalikom. Għamlu dan tifkira tiegħi jekk ukoll għamel bil-kalċi wara li kienu qal dan il-kalċi huwa l-patt il-ġdid f'demmi, għamlu dan kull meta tixorbu tifkira tiegħi. Mela kull meta tiklu dan il-ħobs u tixorbu dan il-kalċi, intom qed ixxandru il-mewt tal-mulej sa ma jiġi. Immaġina li kieku jiena u inti għadna Lut. U llum qed narfu l-Messija. U qed jgħidilna l-mulej li kieku konna Lut, aħna m'aħniex Lut, aħna ġentili. Jgħidilna kull meta kontu qed tagħmlu dan, kontu qed tipproklamaw li xi darba l-Messija ħajnqasam għalikom. U llum meta intom tieħdu sehem f'din il-mejda, ħudu l-ħobs f'idejkom, billuh fil-kalċi u immaġina li Ġesu qed jgħidlek minn flok mit-tint u nqasam b'tint qed inqasam jien għalik. U ftakar u qudiem l-għadu, qudiem id-dimoni, qudiem l-ispirti, il-biżat, il-mart, qgħid ja xitan, jien għandi patt malla. Inti m'għandek l-ebda dritt misni. Inti m'għandek l-ebda trid tappressani. Min taħseb li jien tiġi teddet li l-poplu tal-mulej. Int li mingħajr patt. Tiġi teddet li jiena ħaġa waħda malla permess tal-patt. Ma tafx li meta inti għeddit li qed teddet l-Alla li jirrappreżentani u jiena rappreżenta lilu. Ma tafx meta inti ġejt kontra tiegħi, ġejt kontra Alla tiegħi, għalhekk Alla jgħidlek ma tmissix, ma tistax tmiss il-poplu tal-Alla. Għax meta tmiss il-poplu tal-Alla, tafx jgħidlek Alla qed tippokjalu għajnejh. Għaw xi ħadd kapaċi l-Alla jagħmlu hekk jiddaħħallu jsibgħu għajnejh. U meta tattakka lill-poplu tal-Alla kien tagħmel. U għalhekk Alla jgħidlek joħodha personali, għalhekk meta Sawlu meta jattakka lill-Kristjani dellu Ġesu Kristu werru u qallu taf li qed tattakka lili int. Taf li qed tippersekwita, qallu int min jiena saf jiena l-Kristjani timmiss. Mela ma tafx il-Kristjani u jiena ħaġa waħda? Wow! Immissa ta' Kristjani ejja nirrepreżentaw il-Ġesu Kristu b'mod sew fuq din l-art. Għalhekk fi żmien tal-elezzjoni ma ninsewx il-Kristjaniżmu kollu. U nżommu xi tip ta' lejaltà lejn bniedem jew partit jew grupp. Ħobbhom, onorhom, imma l-patt u d-dmir tiegħi huwa Alla. U dak li kieku ħajamel Kristu nagħmlu jien. U min għandu tiġar rekordju ta' gideb, ħmieġ, sorry, minx ħan votalhom. Ħanfittex minnu vera ta' Kristu u jgħid li huwa ta' teġix tgħid li dak vera ta' Kristu, jiena mhux qed ngħidlek li huwa perfett. Imma jekk jiġdu għandek nies li qed jiġdu aħna ta' Kristu, aħna Kristjani. Daw imorru wkoll postijiet Kristjani bħalma tafu intom. Jollu lil Kristu. Jisewa. U aħna suppost poplu ħaġa waħda, il-Bibja tgħidlek aħna ħobża waħda. Li kieku l-poplu tal-Alla iqum ġo pajjiżna, kieku jiena u inti għadha nkunu fil-gvern. Però tħabbix rasek, m'għandniex għalfejn nies jivvutalna għax diġà qegħdin fil-gvern. Għax fil-verità hija l-Knisja ta' Kristu Ġesu li tigverna fuq din l-art. U m'hemm bżonn niġu eletti għax ġejna appuntati minn Alla l-oli li jista' kollox. Halleluja! Gloria lilek mulej! Ejn itolbu. Min ftit ieħor ħansejħilkom biex intom tiġu tieħdu sehem. Itlob il-mulej jorik jekk hemm xi ħmira f'ħajtek. Il-ħmira fil-Testament il-qadim kienet ikoll tirrepreżenta il-gburija. Però l-gburija hija l-erq ta' kull dnub, għax meta jiena rrid nagħmel xi ħaġa kif irrid jien x'idilli jiena u x'naħseb jiena. Irrelevanti jekk hix pornografija, jekk hix sigaret, jekk hix droga, jekk hix film, jekk hix nobot, jekk hix ma naħfirx, ix inhi, illa qed ngħidlu
Dak li rridin, u x'naħseb jien huwa aqwa minn tiegħek. Aqwa minnek. Ixini. Għattif muħwa, mela qarba li l-ek nifsek il-mulejja l-ek issa stess. Fejn jien ħallejt il-ħmira fija? Almenu fejna konxju, ħanajdu hekk. Għax aħna xi kultant nagħmlu affarijiet laqas inkunu konxi. Ma fejn inti konxi li inti ħallejt il-ħmira fik? Ftakar il-ħmira tirrepreżenta lill-għadu u Alla ma jrid xejn minn tal-għadu fik. Amen. Ejdu warajja minn qalbkom, Misser Qaddis. Grazzi ta' ibnek Ġesu Kristu. Li nkiser għalija fuq is-salib. Li ħad dnub kollu tiegħi fuq. ħa il-ħmira tal-gburija. Il-ħmira tad-dnub. Il-ħmira tas-supervja. Il-ħmira ta' xidilli jien u xirrit jien. Mulej naddafni bin-nar tal-Ispiritu Santu. U bħalma kienu jagħmlu fil-patt l-antik, il-ħmira kollha li hemm ġofija aħraqa bin-nar tal-Ispiritu Santu. Għaddisni mulej bil-Ispiritu Santu. Għaddisni bid-dem tal-ħaruf Ġesu Kristu. U għamel fija mulej persuna konsagrata, persuna mifdija, persuna maqtuwa għalik u aċċettata u ċelebrata minnek. Ġesu, jina nidħol f'patt miegħek mulej. Permezz anka ta' din it-qarbina llum naraf illum iktar xi tfisser din it-qarbina. Li inti għamilt patt miegħi mulej u għamiltni ħaġa waħda miegħek, spiritu wieħed miegħek. Inti tajtni l-ispiritu tiegħek. Jiena natik ġismi u ħajti mulej. Opera minn ġofija fuq din l-art. Mulej jiena ammetta li nifsi. U llum jiena ngħix għalik. F'dak kollu li ngħid u f'dak kollu nagħmel ejni mulej anka fid-djufiet tiegħi biex nirrepreżenta lilek. Birek dan il-ħobs, qazzu. Fil-lejl li Ġesu kien tradut ħal ħobs, asmu ta' ringrazzjamentu għal ħudu u kulu, għax dan huwa ġismi li jenata għalikom. U wara li kielu, flimkien Ġesu ħal kalċi, ratti l-ħajru qal, dan huwa l-kalċi tal-patt il-ġdid li huwa f'demmi, id-dem li ġim xerra għalikom u għal-bnedmin kollha. Għamlu dan tifkira tiegħi u ftakru li dan id-dem li ġim xerred biex intkom tiġu mixtrija lura lejja. Biex jiena u intom jgħid il-mulej inkunu ħaġa waħda. Biex sewwa isir dak li hu fis-sema isir fuq din l-art. F'isem Ġesu Kristu. Birek mulej dal-ħobs u l-kalċi. Għaddishom bil-kelma għaddisa tiegħek u b'dan it-talb u l-preżenza tiegħek. U llum aħna u nieħdu sehem u niċċelebraw mulej. Nifhmu li aħna ħaġa waħda miegħek mulej. Jekk inti llum l-ewwel darba llum hawn u tgħidli pastor jiena nixtieq jew nisqar dnubi, number one tiġamilni, però Ġesu x'jgħid, tiftakar? Kien hemm wieħed l-mulej kien ħajmur id-dar tiegħu biex jifejjaqlu l-qaddej tiegħi, qallu tiġu x'għandi. Qallu jgħid biss il-kelma u l-qaddej tiegħi jkun infejjaq. Ħafna xi jgħidu ħafna nsara. Mulej ma jistħoqlix li inti tidħol taħt saqaf tiegħi. Imma kull m'għandek tagħmel jgħid biss kelma waħda, dnubieti u ruħi tkun infejjaq. Temmen li dak li jgħid Alla biżejjed? Qedlu l-mulej jaħfillek? Jekk ketlu minn qalbek taf x'ġara, ħafillek. Dan. That's it. U issa l-mulej jgħidlek ejja u rċievi u ħusem fil-mejda tiegħi. Għax jiena u inti irrid li nkunu ħaġa waħda, għax għandi pjan għalik li rrid nirrilisja fuq din l-art. Imma nirrilisjah biss jekk jiena u inti nkunu ħaġa waħda. Jien ir-ras fis-sema, inti l-ġisem fuq din l-art. U jekk noperaw ħaġa waħda,
dak li huwa fis-sema, is-saltna ta' fuq is-sema, is-seħ fuq din l-art. Għal-glorja tal-Missir. Amen. Ejjew uħudu semaħwa. YouTube audience, God bless you. If the stars were made to worship so loud, I could see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire. If the stars were made to worship so loud, I could see